il-Ministru għal-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali George Pulicino sostna li dan huwa pass ieħor fit-twettieq ta' weda elettorali oħra sabiex il-miżbliet il-magħluqa jkunu riabilitati u mgħoddija lura lin-nies fi spazz miftuħ għar-rikreazzjoni tal-familji Maltin u Għawċin. Żied jgħid li permezz tal-kumpanija Wasteserf għaddej ix-xogħol sabiex jiġu estratti l-gassijiet ħżiena. Għal daqstand ġie installat impjant b'investiment tal-fuq minn miljun euro li sal-lum tratta l-fuq minn 340 tunnellata ta' gas carbon dioxide. Għalina dan huwa wieħed mill-iktar proġetti importanti ta' riabilitazzjoni. Wara il-matab il-qortin ta' xara għawdex, għalina huwa post li jitlob trasformazzjoni sħiħa minn dak illi kien. Kien post tal-mistħija, post illi huwa ta' għajb għal-għawdex fejn kellek miżbla li kważi ħin kollu taqbad. Issa ħan nittrasformawha fondi tal-Unjoni Ewropea bi kważi 5 miljun euro. Diġà infaqna mal-miljun euro biex nittrattaw il-gassijiet ta' din il-miżbla. Ħalli il-gassijiet li joħorġu fl-arja inkunu mewwitnilhom dawk l-elementi tossiċi li għamlu ħsara. Issa jridu nofqu 4 miljun euro oħra fondi tal-Unjoni Ewropea biex nittrasformaw dan il-post f'park għall-familja Għawċin Maltin li jżuru għawdex kif ukoll dawk it-turistu li jiġu ġo gżira Għawċija. Għalfejn importanti, nemnu li dan il-park se jkun mhux biss park li se jagħti opportunità lill-familja Għawċin u Maltin jiġu hawnhekk igawdu l-veduti u anka jkunu jistgħu jaħlu l-enerġija tagħhom f'dan il-park għal ġew l-attivitajiet li se nikkrew, imma se jkun ukoll park li joffri enerġija ġdida lill-ekonomija Għawċija speċjalment għal dak li għandu x'jaqsam mal-industrija tat-turiżmu. U allura se jgawdu l-Għawċin, se jgawdu l-Għawċin post li jistgħu jiġu. Imma se jgawdu wkoll għax dan huwa proġett ħajtejjeb l-elementi tant importanti ta' għawdex biex joffri lilu nnifsu għal barranin li jiġu hawnhekk. U fuq kollox huwa proġett li se jtejjeb l-aspetti tas-saħħa wkoll ġewwa Għawdex. Jien napprezza il-ġimiel li għandi madwari. Eko Għawdex, Għawdex aħjar. X'inhu ma dawk il-karatteristiċi jew inkella kwalitajiet li jollu biċċa xogħol tas-sena għal-livell ta' xogħol artistiku. Wara kollox x'nifhmu meta ngħidu xogħol artistiku, meta ngħidu arti. Movimenti u anki individwi għandhom kunċett differenti ta' x'jifhmu b'arti. Bħalissa fis-sala tal-wirjiet tal-Kunsill Lokali tan-Nadur Għawdex qegħdin naraw wirja ta' xogħlijiet kreattivi minn artista li qiegħda tidher għall-ewwel darba fix-xena tippreżenta lilha nnifisha għalmienu b'wirja personali, Mary Portelli. Il-wirja ġġib l-isem ta' Idea. Illum qiegħda magħna Mary Portelli biex nitkellmu nibdew l-ewwel sewwa sew x'nifhmu b'din Idea. Jien ħafna, mhux ħafna x-xogħol tiegħi hemm ħafna ħsieb warajh. Allura kien jixraq rajtajjien li nsemmi l-exhibition bħala Idea. Ġifieri nistgħu ngħidu l-arti tiegħek barra l-aspett estetiku tagħha hija art intellettwali. Jidħol ħafna ħsieb, imma kemm hija intellettwali jew le ma nistax ngħid, jiġifieri dik issa jiġġudika min jiġi jara, mhux jien. Sewwa, mela tibda miħsieb. U l-ħsieb minn fejn jinbed? L-ħsieb jew ikolli suġġett f'moħħi jew inkella niltaqa' ma' materjal li jispirani li nużah napplikah għalejtek ma' suġġett partikolari. Fil-fatt skużani, ma' f'din il-wirja qegħdin naraw ukoll ħafna materjal riċeklat ippreżentajtu. Donnu jidher bl-iskop biex inti turi eżattament il-punt ta' tluq tiegħek hux hekk qegħdin naraw biċ-ċitt tal-platti hawnhekk ċitt taċ-ċaquf, miksurin. Fil-fatt dak kien l-iskop li għamil dawn l-imwej hawnhekk bil-punt li tlaqt minnu, bl-oġġetti li bdejt minnu bihom fil-bidu biex min jiġi jara l-exhibition ikun jista' jara jien minn tlaqt u kif żviluppajt l-idea biex wasalt
għal-rizultat finali. Għawa għek għanna kif nibtet il-kreativita. Nishtiq s-sani t-kelmu daqxajn dwar xoliet tijek. Etnara li għaw, mintix marbuta matematika wahda, u naħseb jina laqqas stilistika wahda. Għal-kem emċerta linja biex nejtekka d-dajja fil-xoliet kreativi tijek. Ija tinkun korretti għaw li? Eżat, jina kull bicċa xolija challenge għalija. Ġifiri niprofa li nimpika miegħi n-nifsi li noħloq xi ħaġa ġdida għax imur kontra l-prinċipji tiegħi tal-idejat. Inkellek nirrepeti dejjem l-istess, se nibqa' jisni fejn jien. U laqas nikber bħala artista ħanejtek. Għaliex dejjem nipprova metodi differenti kif nuża l-istess materjal. Allura noħloq xi ħaġa totalment differenti anke bl-istess materjal. Mena l-idea hija biex ngħidlek ukoll twaslek għal dal-iżvilupp tal-kreattività u din il-kreattività tħoss li qed toħroġ il-personalità tiegħek. Sa ċertu punt iva. Għaliex jiena li nkun differenti li nuża l-idea l-intelliġenza tiegħi li tani alla ħanejtek, mhux li nirrepeti more of the same, għax dak faċi tieħu ritratt ta' oġġett u t-reproduċi, minti t-toħloq il-ġdijt. Issa, kemm nistgħu ngħidu li dawn ix-xogħlijiet jirriflettu wkoll l-ambjent tagħna, l-ambjent għawdex, barra li huwa materjal li sibtu lokalment. Imma kemm huma marbutin mal-ambjent, mas-sema, mal-art, mal-baħar tagħna. Hemm minnhom xogħlijiet minnhom li huma suġġetti juru jew xeni. Jew suġġetti li mhumiex tal-lokal ħanniftehmu. Imma hemm oħrajn li jmorru oltre ħanifhem bħalmi pereżempju l-mewġa. Inti dik hija ħaġa li aħna nesperjenzawha dejjem ħanejtek għax inti aħna mdawrin bil-baħar u l-mewġa hija parti mill-ħajja ta' kull min jgħix biċċin il-baħar. Jew imur holiday ħdejn il-baħar. Sewwa, nerġgħu naqgħu daqsxejn għat-teknika. Hawnhekk qed nara materjali diversi barra l-materjal riċiklat li jien tissib. Nixtieq titkellem fuq materjali oħrajn, biex qed nara diversità ta' materjali. Pereżempju jien l-iktar li nħossni gburija hi li biex ħrixt l-effett tal-ilma tal-mewġa. Użajt il-ħġieġ il-fliexken ta' ħġieġ imma użajtu b'mod differenti. Ejt li kif użajtu differenti, għax użajt il-ġemm fejn ikun tajt, fejn ikun hemm il-qata' li hija tirrifletti iktar mill-ġemm fliex ta' fliexkun. Allura seta' iktar jirrifletti d-dawl fuq il-biċċiet li użajt. U hekk hemm iktar sens ta' moviment għax il-mewġa fir-realtà hija ħaġa ħajja ħanek dejjem titħarrek. Meta tirriproduċiha bil-ħġieġ mhux se tagħmilha titħarrek. Imma bir-rifless tad-dawl fuq dawk il-ħafna u ċoħ li jkollha l-ħġieġa maqtuha ħanniftehmu, tista' toħroġ dak l-effett ta' ilma mixi. Hawnhekk huwa l-aspett artistiku li inti għandek xi ħaġa li inti ssiba. U billi hemm id-daqqa tal-imalma aw hekk dak l-oġġett li inti sibt se tibdlu biċċa kreattività. Inti wkoll mara tal-familja. Issa l-arti kif tirrelata max-xogħol tiegħek fid-dar, mal-kura tiegħek tat-tfal, it-telfek, tgħinek. Ngħidlek il-verità jien jgħiduli li meta nkun qed nagħmel biċċa xogħol ninsa d-dinja. U ninsa l-kulħadd fil-verità. Għandek kwa sinjal tajjeb, mhux tassew. Għax tant nintilef fuq xogħol vera nidħol b'ċertu entużjażmu ħanejtek għalih ix-xogħol min kun qed nagħmel. U ninsa l-problemi tiegħi kollha, jiġifieri hija mezz kif naħrab ħanejtek sa ċertu punt u lili tiegħi dik innaqra spazju għalija n-nifsi. Jiġifieri huwa break għalija. Jisni mort holiday. Dawk is-satin li nagħmel pereżempju fuq biċċa xogħol, dawk jisni ħadd holiday. Jien biss għax tant ikun għal qalbi li litteralment anke jekk ikun hemm ċertu dbatija fih ix-xogħol, għax ġieli nispiċċa forsi b'xi stifnek jew hekk, imma